Minkejja l-isfidi li ġib magħha l-industrija lokali tal-films, id-direttur u l-producer tal-films Malti, Mark Donajo, ma jaqtax qalbu milli jkompli jwassal fis-swali taċ-ċinema ta' pajjiżna films bil-Malti. Bħal fil-każ tal-film ġdid tiegħu Hemm Dar fil-Qala, film ġdid maħdum kompletament minn kru u atturi Maltin. Ix-xared dieħel li talaq 35 sena mejta. L-aħħar persuna li għaxet hemmhekk id-dar. Ismani, mhux ma rridx ngħinek imma dokumentarju vera diffiċli nifinanzja. One small step for Kelly. Iżda kif bla. Għandkom dar bħal dik Ris Malta? Dik xini kera. Minem? Il-film huwa mnebbaħ minn storja fittizja ta' kru televiżiv li jmur f'dar fir-raħal kwiet tal-Qala sabiex jiddokumenta l-misteru tad-dar abbandonata li għad għandha rabta ma' familja li kienet tgħix fiha. Il-film il-ġdid tal-produttur Mark Donajo jirnexxielu jorbot il-misteru wara din id-dar mal-istorja tal-kru televiżiv. Donajo spjega ma' One News li fil-waqt li l-film huwa tal-biża' fl-istess waqt assigurana li mhux film makabru. Fil-verità ma fiex ġmija u mostri. Storja tajba. Hemm dar għandha problema dar fuq nies li kienu jgħixu qabel u jien hekk trabbejt nixxi l-kodba ghost stories ma kontx nixxi anke films. Kontx nara soha mhux għax so ħażin ta' għandu l-udjenza tiegħu, ma jiena ħobb storja tajba ta' familja u forsi kien hemm misteru xi solvi. Il-film intwera diġà waqt festival tal-films tal-biża' f'San Paolo fil-Brażil. Donajo spjega kif fil-waqt li l-film huwa bil-Malti, fil-Brażil din ma żammix lill-udjenza milli jieħdlu fl-istorja. Illum bil-Netflix u bil-Facebook kollox bis-subtitles, illum imdorrijin, l-laħa jkun hemm is-subtitles xorta. Mhux għalhekk ta' ġifieri raġuni, imma għandi raġuni oħra. Jien il-Malti nħobbu sakemm immut ba nagħmel films bil-Malti sakemm ikolli saħħa. Mark Donajo huwa magħruf għal produzzjonijiet ċinematografiċi oħrajn bħal Silhouette. Isostni li l-ikbar sfida tibqa' l-finanzjament tal-films. Silhouette tal-qalbi wkoll, parti l-ewwel film tiegħi jibqa' qalbi għal dejjem. Imma Silhouette għamiltu għal udjenza partikolari, ma għamiltux għalija. Dan għamiltu għalija. Da rid nagħmlu, konna l-akki l-akkwistajna l-fondi mill-Malta Film Fund, għax kieku ma tagħmlux għalmenu tajjeb bħal daqskemm għamilni technically. Allura stajt għamil xi ħaġa li vera rid nagħmel. Il-film se jintwera għall-ewwel darba għal pubbliku fiċ-ċinema il-ġimgħa 20 ta' Settembru. Imma kienet tajt li aħna mislufin minn Alla. Li ma nikma hija bil-kien li rridu nerġgħu marru lura għandu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.